Il-proċess ta' tilqim li għaddej f'Malta għaddej b'ritmu maġġer ħdej pajjiżi oħra fosthom l-Awstrija. Dan qalitu l-ambaxxatriċi Maltija l-Awstrija Natasha Meli Dondej waqt il-programm 21 li jxandar fuq One nhar ta' Ħamis. Hawn spjegat li fl-Awstrija bejn 10-11% biss tal-popolazzjoni tlaqmet kontra l-COVID-19. Il-pajjiż li l-kanċiller tiegħu kien ilmenta li Malta tirċievi wisdos tal-vaċċin kontra l-COVID-19 fil-fatt għamel xhur sħaħ f'lockdown. Il-proċess tat-tilqim sejjer bil-mod ħafna, speċjalment jekk wieħed iqabbel mal-proċess kif inhu sejjer Malta, meta Malta għandna l-fuq minn 20% tal-popolazzjoni li ġew imlaqma, hawnhekk għandek biss bejn 10-11% biex ngħidlek sellum il-ġurnata. Waqt l-istess programm tkellem ukoll l-ambaxxatur ta' Malta l-Eġittu, Charles Sultana, li qal is-sitwazzjoni tal-pandemija fl-Eġittu hija serja. Bħalissa hawn żewġ vaċċini li huma qed jiġu offruti lin-nies, waħda taċ-Ċina tas-Sinopharma u l-oħra tal-AstraZeneca. Biss għandhom threshold li jibdew ġeneralment minn nies li għandhom minn 40 sena l fuq. Hemm registration process li trid issir fuq l-internet. Imma l-affarijiet isiru naqra bil-mod igen minħabba fid-daqs tal-popolazzjoni. One News tkellem ukoll mal-ambaxxatur ta' Malta l-Greċja, Joseph Kuxkiri, li qal kif dan il-pajjiż il-każijiet qed jiżdiedu u qed isiru diversi protesti. Minħabba l-problemi ekonomiċi li affaċċjat il-Greċja, l-għajnuna lil ħaddiema Griegi waqt il-pandemija ma kienx l-istess għajnuna li tal-Gvern Malti lil Maltin u l-Awċin. Hawnhekk diġà kien hawn problemi ekonomiċi bħal il-pandemija l-situazzjoni ekonomika f'Greċja li ġib magħha. Kienet magħluqin, nislet il-impjieg, l-assistenza ma tistax tipparagonha ma' Malta.